Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Hekk ferbin il-qakom għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, it-tielet ħadd tal-Għid. Fil-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar l-Għid mhux għadda, imma l-Għid iridu ngħixuh. Illum Ġesu hekk il-Vanġelu liturġija tkellimna dwar dawn l-apostli illi reġgħu marru lura l-ħajja ta' kuljum, jistadu. U Ġesu jintervjeni bħalma għamel fiż-żewġ ħdud l-oħra biex jeduka, jgħallem lill-apostli illi l-Għid iridu ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum, però jġib bidla fina. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu l-ħtijiet tagħna. L-Ewkaristija tal-lum se nofruha għal suffraġġju ta' Roħ Joyce Edith Hoar. Nitolbu lil Alla għal mejtin kollha tagħna wkoll. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-issieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli, il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija mġedda ta' ruħu biex kif inti sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Ta' dawn kollu hawn xidaħna u l-Ispirtu Santu. Qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-Qasis il-Kbir qalilhom: aħna ednilkom fuq li ednilkom biex ma talmux fuq dan l-isem u araw, issa mlejtu l-Ġerusalem bit-tagħlim tagħkom u tridu titfu fuqna il-ħtija ta' dan il-bniedem. Iżda Petru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli lill-bnedmin. Alla ta' missirietna qajjem lil Ġesu li intom qtiltuh billi dendiltuh ma' għoda. Alla għollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-mafra tan-nubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Lill-Apostli wara li taħħom is-swat ordnalhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom. Iżduma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien: nollik mulej għax fajtni, nollik mulej għax fajtni, nollik mulej għax fajtni. U ma ferraħx l-edowa tiegħi bija, mulej tellajtni mill-mowt lir-ruħi,
Listi minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra, ngħidu flimkien noqlik mulej għax erfajtni. Għannu lil mulej ħbib tiegħu, faħru li sem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum mis-saħna tiegħu, iżda morsih l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' feħ, ngħidu flimkien noqlik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin il-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem, ngħidu flimkien noqlik mulej għax erfajtni. It-tieni qari. Jistħoqlu l-ħaruf fil-maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni, ħarist, u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-għad tagħhom kien għaxriet ta' eluf u eluf ta' eluf jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħu glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejjaq kollha li fihom smajthom jgħidu lil dak li għad fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew jwieġbu ammen fil-waqt li x-xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Jogħġobkom nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Kristu qam mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħnina tiegħu salva l-bnedmin kollha. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu reġa' der li d-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija derilhom hekk: Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilea u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxiepli tiegħu kienu flimkien. Xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu ma seb Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxiepli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom xtieklu ħbieb. Le weġbuh, qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqs kemm qabdu ħut. Id-dixxieplu li kien iħobb il-Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan, għalhekk Xmun Pietru kif sama li kien il-mulej xeħed fuq l-libsa ta' fuqu għax kienu għoddu eri u ntefa' l-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kienux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss resqu bid-dajsa jkaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuq u xi ftit ħobs, qalilhom Ġesu, nawlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbattu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma qasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu, imma ħadd mid-dixxiepli mas-sogra jistaqsih int min int x'kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġat tliela darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara l-qawmien mill-imwiet.
Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu: Iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu: Ira il-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu: Iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu: Ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, inti taf kollox, inti taf li jinħobbok. Qallu Ġesu: Ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tiġi xieħ inti tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma trid tkun xtrid. Dan qalu biex ifisser bliema mewt kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu s-sokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej, tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. It-tielet ħadd tal-għid u Ġesu lilna jgħidilna ejja warajja bħalma qal lil Pietru. Però qabel ma naraw u naslu f'dik it-tieni parti tal-Evanġelu fejn għandna dik id-diskussjoni intima bejn Pietru u Ġesu u Pietru. Kif qedtilkom il-ħadd li għadda, l-apostli kellhom falliment f'ħajjithom, ħassewhom li fallew. Tinsewx li marru l-Galileja, Ġesu għallhom morru stennewni l-Galileja. Jiena nemmen li kien ilhom xi ġimgħa jew ftit iktar jistennew il-Ġesu. U Pietru ħassu fallut ma' sħabu, tinsewx li qiegħed ma' sħabu l-apostli, il-Knisja, l-ewwel premessa, ma' xulxejn baqgħu, il-Knisja. U Pietru ħassu fallut u naħseb tħawwat bħalma jaf jitħawwat waħda Pietru għax kien ftit bniedem bla paċenzja: jien sejjer nistat. Laqqas stedinhom jien sejjer nistat. U qalu ħan niġu miegħek. Ġifieri għalkemm ħassewhom fallut, il-Knisja baqgħet magħquda. Issa aħna fil-ħajja tagħna ġieli nħussuna falluti. Imma l-Knisja titkun dik li tagħtina l-ħajja kif ħanaraw. U marru għamlu lejl jistadu. Mela, fallew fl-imħabba lejn Kristu. Ħassew li 3 snin li ħlew minn ħajjithom ma jistadu xi qelu biċċa ħobs. Fallimentu kollha issa Ġesu miet għalkemm jafu li jirxoxta. Imma dan Ġesu għallhom ħanarakom Ġerusalem u ma rarawx insomma ma derilhomx. U marru jistadu għamlu lejl ieħor, wara 3 snin ma jistadux u falliment ieħor għax ma qabdu xejn. U hawnhekk il-Vanġelu San Ġwan, tinsewx li San Ġwan jilgħab bit-tema tad-dlam u d-dawl, id-dlam u d-dawl. Kienu bil-lejl jistadu u mbagħad fi sbieħ il-jum deħlejn lejn ix-xatt u jaraw wieħed. Issa anke din qatt ma jarfu il-Ġesu l-Apostli. Sa dan jien ma nistax nifhem kif ma jarfuhx meta għaddew 3 snin miegħu. Għax anke bniedem tkun tafu 3 snin anke mill-vuċi, ġieli taraħ mill-bogħod anke kif jimxi tarfu. Interessanti li l-apostli li l-Kristu xoxt ma jarfuħx għax Ġesu kien mibdul. Imma wkoll jinħeba apposta. U Pietru ma ndunax min kien, issa Pietru kien l-iktar qrib tiegħu. Min induna min kien? Ġwanni. Il-maħbub ta' Ġesu qallu dan Ġesu. Wara li qabdu dawk il-ħud kollha, u Pietru nindunaw li kien iħobbu lil Ġesu. Mar jiġri. U notaw kol kif Ġesu qed jippreparalhom l-ikel. Kien ġa qed jistennihom. L-Ewkaristija. Kif edna l-ħadd li għadda, aħna fil-Knisja rridu niltaqgħu ma' Ġesu. Di minix qed ngħid li mhux Muhammad jew min ma jiġix Knisja ma jsalvax tifhmunix ħażin. Però l-Knisja hija fejn niltaqgħu ma' Alla mill-kelma u fl-Ewkaristija. Mill-kelma u fl-Ewkaristija. U Ġesu jagħmilhom dan id-diskorsijiet magħhom u mbagħad jiġbed il-Pietru ħdejh. Indunajtu kif kull darba li jidrilhom Ġesu jipprova ifejjaq lil xi ħadd. Id-dixxipli ta' Emmaus, lin-nisa li marru jfittxuh,
għax ħasbuh li għadu mejjet, lil Tumas il-ħadd li għadda biex ikattallu l-fidi kien imiss lil Pietru. U nindunaw ukoll li Ġesu ma jgħajjat ma' ħadd minnhom, ma jċanfar lil ħadd minnhom. Jiena llum nixtieq niġbilkom l-attenzjoni għal bidliet li ħanaraw. L-hawnhekk bidla kbira f'Pietru. U bidla u Ġesu jinbidel jew jinżel għal livell tagħna biex narfuh bil-mod il-mod. Id-disċipli ta' Emmaus ma baqgħu qallhom ejwa li ma raftunejx, ħallihom jgħidu, ħallihom jiżvugaw, ħallihom jaslu waħedhom għal minnu Ġesu. U l-istess jagħmel lil Pietru. Pietru għalkemm kien iħobbu, kien inbidel wara l-esperjenza taċ-ċaħda. Kien inbidel u nbidel waħda sewwa. Kieku Ġesu għamel l-istess domanda 4 tim qabel, ġimgħa qabel lil Pietru, tħobbni jint, Pietru x'kien jgħidlu? Ma tafx li nħobbok, lest li nagħti ħajti għalik u niġġieled bis-sejf għalik. Għax kien jaħseb illi r-reliġjon, il-fidi tiegħu tikkonsisti f'kemm hu iħobb lil Alla. U din irid nitgħallimha, jien tgħallimta rrid nitgħallimha wkoll għadni ma tgħallimta ftit. Ir-reliġjon ma tikkonsistix f'dak li jiena nagħmel għal Alla, kemm smajt quddies, kemm tqarbint, kemm għamil ġnub. Min għadu jaħseb li r-reliġjon tagħna tikkonsisti f'din, għadna ma motorajniex fir-reliġjon tagħna. Għax ħadd minna ma jista' b'dak li jagħmel ipatti biżżejjed jew jakkwista l-imħabba tal-Alla. L-imħabba tal-Alla ma nistgħux nakkwistawha. L-imħabba tal-Alla jtijilna. Inħobbu jew ma nħobbux, Alla jagħtijili l-imħabba tiegħu. Ġifieri, Alla mhux ħajħobbni kemm smajt quddies jew kemm smajt priedkej. L-affar pjuttost ninduna kemm Alla ħabbni u mbagħad nagħmel dawn l-affarijiet biex inkun qed nimita l-imħabba tal-Alla għall-oħrajn. U għaw id-differenza u din it-tagħlima li tina Ġesu li l-Pietru x'qallu, naqra tax importanti li nifhmu sewwa. L-ewwel domanda li għamillu qallu x'mun bin Ġwanni tħobbni jint aktar minn dawn. Ġesu juża l-verb Griek agapao. Jiġifieri x'qallu? Tħobbni, Ġesu jgħidilna tħobbni jint aktar minn dawn kollha u mill-oġġetti u mill-ġid kollu tad-dinja. U bit-Taljan qiegħda aħjar, imma provajt insib kelma bil-Malti. Pietru li 4 tim qabel ġimgħa qabel kien jgħidlu ma tafx li nħobbok, kien prudenti għax kien jaf li huwa dgħajjef issa. Qallu nirrispettak. Bit-Taljan qiegħda aħjar ti voglio bene. Hemm differenza bejn ti amo e ti voglio bene. Inħobbok u ti voglio bene. Nirrispettak qallu. Ġesu, it-tieni domanda li għamilu jbaxxi l-livell. Pietru, tħobbni jint, issa mhux aktar minn dawn mill-affarijiet tad-dinja kollha. Tħobbni jint u Pietru jerġa' jkun prudenti. Iva nirrispettak. Mhix eżatt l-kelma Maltija ta' imma iva nirrispettak. U Ġesu jerġa' jitbaxxa għal-livell ta' Pietru. Tħobbni, l-aħħar domanda qallu, tħobbni. U Pietru jgħidlu mule int ma tafx kollox, ma tafx li jiena nħobbok. Ġesu ma jitlobniex illi inlaħqu mal-imħabba tiegħu għax ħadd minna ma ħajlaħaq mal-imħabba ta' Ġesu. Ġesu jħobbna b'mod illi aħna qatt ma nistgħu impattu għal dak li għamel għalina. U dan li rridu nifhmu. Aħna maħbubejn kif aħna. Jien, Vince Pavia, ma rridx noqgħod nimbidel biex Alla jħobbni, ma rridx inkun qassis li nagħmel il-mirakli u niġġu. Nagħmel dmiri, ngħix ta' nisrani fejn jien. Min m'għamilx falliment f'ħajtu? Fuq ix-xogħol, fil-familja forsi falliment. Falliment biex inħobb lil Kristu, min m'għamilx fallimenti. Min ma żbaljax f'ħajtu. Li ma saċerdot jew persuna fid-dinja ma żbaljax f'ħajjitha. Frattant Ġesu fuq min jibni? Fuq Pietru
illi ċaħdu li ma jafux. Daqshekk irid Ġesu li nirrispettawh, nippruvaw inħobbuh, u mbagħad jagħmel il-mirakli bina. U l-qaddisin dak li jagħmlu ta'. U llum ma nistgħux ngħidu l-qaddisin qegħdin il-bot ta' għandna qaddisejn Ġwanni Pawlu t-tieni nafuh kulħadd jafu. Għaddejs. X'għamel Ġwanni Pawlu t-tieni? Għex il-vokazzjoni tiegħu. Kif seta? Tgħid li ma żbaljax, ma tafx li żbalja xi darba mija f'kemm il-darba qar għax kellu dnubiet. Mhux kulħadd ma jfissirx li ma ssirx qaddejs. Alla kull ma jridna nagħmlu huwa li niftħu ħalqna bl-istaġib li aħna daqshekk maħbubin minnu. U dan ifisser tgħix li rxoxt, dan li qed jgħidu l-Pietru, Piet, jien ma qomx mill-imwiet għalija ta' jiena qomt għalik, qomt għal sħabek, qomt għal knisja. Imma huwa fil-Knisja li intom u aħna rridu nsibu s-salvazzjoni. Fih dan il-Knisja. U daqshekk ta' mhux jien dan li nixtieq li nifhmu kemm iħobbna Alla. Għax imbagħad meta jien nirrealizza kemm iħobbni Alla u li jħobbni kif jien mhux kif suppost inkun għax ħadd mhu kif suppost ikun ħadd. Kieku Alla iħobb lil dawk biss li kif suppost ikunu kieku ma jħobb il-ħadd. Kieku kulħadd imur l-infern, kulħadd ma jsalva, Alla jħobbna biżżejjed. Jiena lil Alla nista' nteħ bis-sieq, nista' nabbandunah għal 10 snin. Jiena mhux ħanistħinejt qabel ma sirt qassejs, għamilt 5 snin ma mmurx knisja. Abbandunajtu lil Alla. Frattant baqa' jħobbni u hemmhekk saret il-bidla f'ħajti. X'in irrealizzajt li l-ebda persuna fid-dinja wara 5 snin intija bis-sieq ma terġa' tilqani u tgħid li jiena bqajt inħobbok dejjem. L-ebda persuna li mħabba talla biss hija kapaċi tagħmel dan. U mbekk tiġi l-bidla. Hemmhekk nibda niġi l-qudiesa bil-qalb. Għax jien naf li maħbub. Hemmhekk nibda nitqarbi nirċievi l-Ġesu bil-qalb għax jien naf li maħbub. Ma tibqax ritwal nirċievi l-Ġesu fuq idejja qisni ma rċivejt xejn għax jien naf li jien maħbub. Imma ma nagħmlux din il-qabża ħanibqgħu dawk l-insara li nirċievi biċċa ħobs fuq idi u ma ħassejt xejn. Għax ma morx biex niltaqa' mal-maħbub tiegħi, għax Ġesu għadu ma rxuxtax fija. Dan ma jfissirx li naqtaw qalbna, għax li tkun nisran huwa proċess. Bħalma ġralu Pietru, bħalma ġralu l-Apostli. Bil-mod il-mod, anke bl-iżbalji, anke meta nozzu ġal-ħama, Alla juża dak biex lilna jerfana u nitalmu li aħna maħbubin kif aħna. Illum dan li nixtiqhom tieħdu magħkom b'ferħ f'qalbkom kbir. Inti maħbub, inti maħbuba kif int. Ma tittamel xejn aktar, Alla jħobbok kif int, ma ninsewx li hu ħalqek kif int. U Alla jħobbok għax jara fejk lilu nnifsu. Nirriflettu fuq dejn x'in nindunaw kemm iħobbna imbagħad mingħajr ma rridu nħobbuh lura. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salt nagħtiha u ma jkollix tmiem mulej li jagħti l-ħajj li ġej mill-missier u mill-liben. Ġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wiet ħajja ta' żmien li ġej
Ħuti jeżis il-mulej Ġesu u l-ħaruf rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt jinsab fil-glorja tal-missier, nduru lejh u nresqulu t-talbiet tagħna. Tolbu għal-Papa Franġisku biex il-mulej jikkonfermaħ fl-istqarrija tal-fidi u imħabba tal-Apostlu Pietru biex ikompli jira l-merħla ta' Kristu. Nitolbu. Tolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu ħalli tinsab soluzzjoni għal-waqfim mill-gwerra fl-Ukranja u biex kull bniedem ikollu libertà reliġjuża. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex jilqgħu s-sejħa tal-mulej sabiex ikunu ħaddiema fil-għalqa tiegħu li hija l-Knisja. Nitolbu. Tolbu għalina l-koll biex nifhmu li l-quddiesa tal-ħati jestedina ta' Kristu xoxt li għamlilna għax irtiltaqa' magħna ħalli qawwina fil-fidi u jurina mħabbtu. Nitolbu. Min dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex tqawwi l-familji tagħna fi mħabbithom u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull kuraġġ fik. Nitolbu. U għall-enti li jint għani fil-ħnina għatina li nħossu funa l-ħarsa ta' mħabtek sabiex nejxu dejjem l-mħabba tiegħek u bejnietna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem li jint tant għamilt minna biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu hu qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jgħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam
ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-istijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. B'mod partikolari nitolbu għal Joyce Edith li għalija qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Tolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Hekk Ġesu li ġabilna dan il-ferħ tal-għid, Ġesu li qed jgħidilna meta tiżbaljaw, meta tagħmlu xi falliment taqtgħux qalbkom, jiena nkun magħkom. Dan il-missier li tant iħobbna. Għalhekk ejjew bil-qalb ngħidu it-talba hekk għażiża t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sant nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarrbu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Mulej inti taf li aħna nħobbuk. Mulej inti taf li aħna ġejna u nħobbuk. Enna u kabbarna fil-fidi tagħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misseri tal-ħajja ta' dejjem għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Siedna. Għandna dawn l-avviżi. L-erbat fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, l-quddies ta' filgħodu jkun fil-5, fis-6, fis-7, fit-8 u nofsu fid-9 u kwart. Il-quddiesa ta' 8 u nofs kun imxandra fuq il-mezzi tax-xandir tad-djoċisi u tas-santwarju. Quddies ta' filgħaxija jkun fil-5, fis-6 u nofsu fit-8 ta' filgħaxija. Quddies ta' 6 u nofsu kol tkun imxandra fuq Radju Marija bħal-soltu. Adorazzjoni Ewkaristika mill-11 sal-5 ta' filgħaxija, mill-11 ta' filgħodu ovvjament, u barka sagramentari fl-10 neqsin kwart ta' bil-lejl. It-talba ta' Rużarju fuq it-suntir mit-8 u nofs sal-10 u nofs ta' filgħaxija. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru xandru l-ferħ ta' Kristu ma' kullimkien. Nroddu ħajr lill-Alla. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Ameju l-om tana Maria.